Inżammu taħt arrest id-direttur maniġerjali tal-kumpanija Leisure Clothing Binhan u d-direttur għall-marketing tal-istess kumpanija Ġjalju. Dan wara li nhar l-Erbgħa ittelaw il-qorti quddiem il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras. Iż-żewġ Ċiniżi kienu akkużati li naqsu milli jħallsu l-paga lil numru ta' ħaddiema bejn Novembru 2013 u Lulju 2014 u li ma norawx benefiċċji mitluba mill-liġi. Fosthom ħlas ta' lif, sara u ħlas ta' xogħol nhar ta' ħadd. Han u Liu kienu akkużati wkoll li traffikaw persuni għal skop ta' xogħol u li rċivew ħlasijiet minn ħaddiema permezz ta' teddid. Huma qeddew ukoll ħaddiema fuq il-post tax-xogħol. Barra minn hekk intqal li Han u Liu dawru bi profitt illeċitu is-somma ta' iktar minn 5,000 euro. Il-qorti ċaħdet it-talba l-libertà proviżorja minħabba li dan huwa każ gravi u anke għaliex huma jistgħu jaħarbu minn Malta. Il-Maġistrat Galea Xiberras laqet it-talba tal-prosekuzzjoni li jifriżaw l-assi tal-akkużati minħabba li l-profitti li għamlu ġew minn attività kriminali. Iż-żewġ Ċiniżi qed iwieġbu mhux ħatja. Il-qorti aċċettat ukoll li jsir inventarju tal-assi ta' Binhan.